Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Quddisa tiegħu narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek imma wkoll li dejjem inħobbuh. Għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettawhom bis-sieħ f'imħabbtek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tas-Slaten. Fid-9 sena tas-Sultan Sedekija, fl-10 xahar, fl-10 tax-xahar, Nabucodonosor, Sultan ta' Babilonja, tela għal Ġerusalemm u l-eżerċitu tiegħu kollu. Waqqaf il-kamp qudiema u tella ħajt dawra mejt magħha. U l-belt damet magħluqa f'assedju sal-11 sena tas-Sultan Sedekija. Fir-raba' xahar, fid-9 tax-xahar, meta l-ġuħ kien qabad jaħkem sewwa fuq il-belt u ma kienx hemm aktar ħobs għan-nies tal-pajjiż, infetħet tiċrita fis-swar tal-belt. U s-sultan, bis-suldati kollha miegħu, ħarab bil-lejl billi għadda mill-bieb ta' bejn iż-żewġ ħitan li kien jagħti għall-ġnien tas-sultan. U waqt li l-Kaldin kienu jdawru l-belt minn kull naħa, u qabad it-triq tal-Araba. Is-suldati Kaldin telqula l wara s-sultan u qabduh fil-wita ta' Ġeriko fejn l-eżerċitu kollu tiegħu tferrex il-bogħod minnu. Is-sultan qabduh u ħaduh f'Ribla għand is-sultan ta' Babilonja. U dan qatalu s-sentenza. Lil ulied Sedekija qatilhom qudiemu stess. U lil Sedekija qamih, rabtu bil-ktajjen u ħadu Babilonja. Fil-5 xahar, fis-7 tax-xahar, kienet it-19 sena tas-Sultan Nabucodonosor, Sultan tal-Babilonja. Nebuzaradan, kmandant tal-Ases, fit-sjal tas-Sultan ta' Babilonja, daħal Ġerusalemm. Ħaraq it-tempju tal-Mulej u l-palazz tas-Sultan u d-djar kollha kbar ta' Ġerusalemm.
U s-soldati kollha tal-Kaldin li kienu mal-kmandant tal-Ases ġarfu s-swar ta' madwar Ġerusalem. U kull min kien fadal mill-poplu li kienu baqgħu fil-belt u dawk li kienu ċedew u għaddew għal mas-sultan ta' Babilonja u l-bqija kollha tan-nies, Nebuzaradan, il-kmandant tal-Ases, ħadhom fl-eżilju. Il-kmandant tal-Ases ħalla xi wħud minn fost il-fqar tal-pajjiż biex jaħdmu l-oqsma tad-dwieli u r-raba. Il-kelma tal-mulej. Salm risponsorjali. Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Flimkien? Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. F'xatt ix-xmajjar ta' Babilonja, hemm għadna bil-qiegħda u bkejna. Aħna u niftakru f'Sion. Mas-siġar tal-luq tagħha dendilna ċ-ċetri tagħna. Flimkien? Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Għax hemm dawk li jasruna, talbuna nagħllulhom xi għanja. Dawk li hemm maksuna, stennew minna, għana ta' ferħ. Għannulna mill-għana ta' Sion. Flimkien? Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Kif nistgħu nagħnu l-għana tal-mulej fard barranija? Tibbies li dil-leminija jekk qatt ninsa lilek, Ġerusalem. Flimkien? Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. Jeħilli l-sini ma' s-saqaf ta' ħalqi, jekk ma niftakarx fik. Jekk ma nżommx il-Ġerusalem il-fuq minn kull ferħ tiegħi. Flimkien? Dejjem niftakar fik, Ġerusalem. U d-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Kif Ġesu niżel minn fuq il-muntanja folor kbar marru warajh u resaq fuq wieħed lebrus, inxteħed qudiemu u qallu mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mettidu fuqu messu u qallu irrid kun infejjaq. U minnu fih ġismu indaf mill-lebra. U qallu Ġesu qis li ma tgħid lil ħadd. Iżda mur u rurriħek il-qassis u għamel l-offerta li ordna Mosè biex hekk tagħti xhieda li jintifiqet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Resa fuqu wieħed lebrus. Hekk naqraw fir-rakkont skont San Mattew li smajna fl-Evanġelju llum u għall-ewwel meta taqra din is-silta tgħid ovvju jekk dan kien marit u rid il-Ġesu jfejqu mhux jersaq fuqu. Imma meta tkun taf li dak iż-żmien lebrus ma setax jersaq lejn ħaddieħor, tinduna x'differenza hemm f'din is-silta speċjalment dwar dan il-lebrus. Dak iż-żmien lebrus ma setax jersaq lejn ħaddieħor, anzi, skont il-liġi tagħhom kellu jgħajjat biex ħaddieħor jitbiet minnu. U allura mhux biss ma jersaqx lejh u kif għandna hawnhekk jixteħed qudiemu, imma jgħajjat biex min ikun riesaq jitbiet minnu. Kellhom dawn il-liġijiet ta' iż-żmien naturalment anki biex jissalvagwardjaw is-saħħa tan-nies. Allura jgħidu la darba hemm xi ħadd li għandu marda bħal din li tittieħed aħjar ikun il-bogħod min-nies u
aħjar jafża lin-nies biex ma jesqux leħ. Kien diffiċli għal min u lebrus. Għaliex ma kienx biss din marda kera, imma kienet marda li temarġina, tiqgħed fil-ġemp lil min kien lebrus, taqtow il-barra mis-soċjetà. Ħanaraw ftit x'għamel Ġesu. Hawnhekk f'din is-silta l-ewwel ħaġa li jgħidlek huwa folol kbar marru warajh. U sadattant minkejja dal-folol kbar miegħu jieqaf quddiem dan il-bniedem fil-bżonn, dan il-lebrus, u jisma' din it-talba tiegħu li jgħidlu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. U Ġesu jagħmel xi ħaġa oħra. Mhux biss jgħidlu kun infejjaq u jibqa' għaddej. L-Evanġelu jgħid mettidu fuqu messu. Sa il-lebrux ma setax suppost jersaq lejn Ġesu anzi jgħajjad biex min ikun ma jersaqx leħ għax lebrus. U ovvjament ħadd ieħor ma setax imiss wieħed lebrus dik żgur xi ħaġa li m'għandekx tagħmel. Iftakru aħna fi żmien tal-COVID, waħda milli kienu jgħidu trid toqgħod attent fejn tmiss il għaliex faċli li tittieħed. Imma Ġesu hekk għamel u ninnutaw dan b'enfasi il għaliex għamel Ġesu mirakli oħra ta' fejqan mill-bot. Pereżempju niftakru meta fejja il-qaddej taċ-ċenturjun, Asmar, għallu għajt kelma waħda, u Ġesu għallu ifiq il-qaddej tiegħek, u daqshekk, la Asmar ħdeħ u fejqu mill-bot. Imma dan rrid apposta imissu qiegħed jidi fuqu biex juri illi dan tassew qed ifejjaq lil-lebrus ma kienx hemm riskju li hu jittieħed minn din il-marda imma hu qed ifejjaq lil dan il-lebrus minn din il-marda tal-lebra. Kemm sabiħa meta niftakru illi Ġesu hawnhekk rid juri tassew illi il-fejqan li jgħaddi l-mulej huwa fejqan sħiħ. U li dan il-lebrus għenu mhux biss billi fejqu mill-marda, imma wkoll billi reġa' integraħ fis-soċjetà. Għalhekk jgħidu wkoll mur urriħek il-qassis u għamel offerta li ordna Mosè biex issa jkun ċar li dan reġa' lura bħala parti integrali mis-soċjetà, mhux maqtuħ għalih, mhux imwarrab. Papa Benedittu għandu riflessjoni sabiħa, jgħid fil-ġest ta' Ġesu fil-ġrajja u fil-kelma tiegħu għandna miġbura l-istorja tas-salvazzjoni. Għax Alla huwa dak li fejjaqna, li salvana u li jrid tassew jerġa' jintegrana lura fil-familja tiegħu. U għalhekk hija sabiħa ħafna din il-ġrajja x'tfakkarna tassew propju dak li Ġesu kien jagħmel, kienet il-missjoni tiegħu u li wettaqa b'tant imħabba u ġenerożità. Llum aħna rridu niftakru li magħna wkoll jagħmel l-istess il-mulej jekk aħna inħalluh. Lilna wkoll ifejjaqna. Jista' jkun mill-mart fiżiku ma' ħafna drabi il-fejqan li jkollna bżonn l-ewwel u l-aktar importanti huwa l-fejqan minn ġewwa. Kultant emozzjonali, kultant fejqan li ma jħallinix ngħix ta' marti ma jħallinix ngħixu fil-paċi. Ġesu jagħtina dik il-paċi, dik is-serenità, dak il-ferħ tiegħu. U għalhekk tajjeb illi aħna nagħmlu din it-talba li għamillu l-lebrus b'dik il-fidi
u b'dak il-kuraġġ. Mulej, jekk trid inti tista' tfejjaqni. U nħallu lil Ġesu illi qiegħed idu fuqna imissna fil-ferita tagħna u lilna jfejjaqna u jagħtina tassew il-paċi u l-ferħ tiegħu. Nesqu talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna jkollna il-fiduċja sħiħa fik li inti lilna tfejjaqna minn dak li f'ħajjitna qed ifixkilna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u dawk illi b'xi mod ieħor qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej jgħinna biex aħna fil-mod kif nittrattaw il-xulxin ikollna qalb mimlija mħabba tixbaħ lil tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, l-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà mħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, mulej jilqahom fi ħdanek ħadd il-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma' l-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennowk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddejt tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int mulej iġġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u demm għażiż ta' ibnek. Fih nagħtijek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija n-numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Nofru dan ir-Rożarju llum għal dawk is-saċerdoti li f'dawn il-ġranet qed jiċċelebraw l-anniversarju tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Tolbu għalihom biex jgħixu dejjem b'fedeltà u b'ġenerożità din is-sejħa li l-mulej għamlilhom. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu mill-orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani wereq l-għaraq tad-demm. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma' t-talb tagħna, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni mis-seru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna, palma naħfru l minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-siena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna palma naħfru l minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lill Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-5 misteru tal-batija meta sija Ġesu Kristu mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Mis-sena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mudej miegħek ibberkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lill Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lilna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanin oppija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib,
iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu għat-talb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Benalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza xebatax bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalna li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li Sammikien Arkanġu tħollalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarries tal-feddej u arrus tal-Verġni Marija. Li Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Diodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.